Grazzi li għazziltu li tkunu maħna l-lum f'Xtra Sajf, e kif nersu lejn it-tmim ta' sajf u nħarsu l-qoddim f'tliet xhur li kienu dejjem imlin kronika politika. L-lum li għazilna mhux suġġett leġġer, xorta waħda qed nibqgħu tista' tgħid fl-isfera politika, iżda se nħarsu lejn u niltaqgħu ma' persuna li tgħix viċin il-politika. Kienet fil-politika, se tibqa' fil-politika ċertament għażmin li ġej, magħna fl-istudio l-avukat Lydia Abela, persuna li hija magħrufa ovvjament ma' kulħadd, u xtaqt ovvjament nitkellem miegħek illum fuq mhux biss għax inti l-mara tal-Prim Ministru, ma' Lydia Abela, li xtaqt inkun naf dwarek. Nsellimlek Salvu, nsellim it-telespettaturi kollha. Jien xtaqt forsi tgħidli xi ħaġa dwar qabel ma nitkellmu fuq il-ħajja tiegħek fil-politika u mbagħad bħall-avukat. Bormla l-inħawi ta' madwar il-port il-kbir li ċertament għandhom karattru tagħhom u n-nista dawk in-naħat ukoll għandhom ċertu karatteristiċi huma differenti min-nies li ċertament meta tgħix post. Inti tuħu ċertu radiċi ta' dik l-erja, ta' dik l-lokalità. Tossa di jew qiegħed nimmaġina, tossa jew xi hija perċezzjoni ħażin. Le, ekku, naqbel miegħek. Il-Bormla nista' ngħid li sawret il-karattru tiegħi. Nista' Bormla influwenzawni ħafna, jiena trabbejt hemmhekk, il-mama tiegħi minn Bormla, il-familja tal-mama tiegħi minn Bormla. Il-papa tiegħi wkoll ġej minn Port il-Kbir, mill-Isla. U tista' tgħid li qattajt ħafna snin hemmhekk sakemm imbagħad eventwalment iżewwiġt. Kont attiva ħafna fil-komunità ta' Bormla, ta żgħira kont niforma parti mill-kor tal-parroċċa ta' Bormla, kont ukoll attendi l-Azzjoni Kattolika f'Bormla. Imbagħad eventwalment meta kbirt aktar fl-età u bdejt immur nattendi sixth form kont teenager, bdejt nagħti lezzjoni b'daħlas f'dar it-tama. U b'kombinazzjoni din id-dar kienet id-dar fejn għexet il-mama tiegħi. Meta ħarġet minna id-dar, mbagħad ġiet okkupata minn dar it-tama li kienet jilqa' nies li għandhom problemi finanzjari, problemi ta' familja, problemi sociali. Kollox issa tgħid, ekku, kellhom problemi soċjali. Jiena bażikament kont nagħti lezzjonijiet il-tfal li kienu litterati dak iż-żmien li għal xi raġuni jew oħra ma kinux imorru l-iskola, kont tiltaqa' ma' tfal. Illi l-mama tagħhom, pereżempju, kienet tiqpa riqda fil-għodu u ma tibatomx, jew inkella ma kellhomx flus biżejjed biex jagħmlu l-lanċ u kienu jistħu jmorru l-iskola bla lanċ. U kont immur hemmhekk nattendi dar it-tama f'din id-dar li kienet tgħix fiha l-mama tiegħi u għamilt mru ta' snin hemmhekk, li kont ngħallem l-itfal u kont ukoll nieħu sehem flaqat ta' midla mad-dawl. Id-dar kienet immexxija minn Patri Mark Montebello. Kont ukoll nieħu sehem fi program tar-radju, Radju Kottoner, u kont nagħmel il-programm kont semmejtu Spinta. Spinta bil-ħsieb li l-Kottonera, speċjalment il-Bormla, l-lokalità li trabbejt fiha jien, nagħtiha spinta l qudiem li nbiddel il-perċezzjoni li forsi kellhom in-nies lejn il-lokalità, lejn in-nies ta' Bormla, u kienet xi ħaġa li nħobb nagħmel ħafna. Illum ovvjament il-ħajja ta' madwar il-port inbidel. Ġifieri jien li ovvjament esperjenzajt grazzi għall-familja tiegħi għall-missieri dak iż-żmien tat-tarzna ma tat-tarzna kienet ċentrali fil-ħajja tan-nies u kien hemm dik ir-rabta kbira. Illum ovvjament it-tarzna m'għadix dik li kienet hemm kumpanija privata u ovvjament ukoll illum hemm in-nies kważi japprezzaw l-isbuħija urbanistiku ta' Bormla. U hemm element ta' pride. Ħan użaw kelma autentiku, hemm ċerta autentiċità f'Bormla, ġifier qatt iktara mhux kollox jisu mizmum jew magħmul għat-turiżmu, iżda hemm ċerta autentiċità. Eżatt, u dik hija xi ħaġa li tagħmel Bormla wieħed mill-lokalitajiet uniċi li għandna f'pajjiżna. Bormla għandha storja twila, ġifier il-port il-kbir. Huwa port mill-isbaħ, wieħed mill-isbaħ madwar id-dinja. U kif tajjeb inti il-lokalità għandha xi ħaġa li ma tistax tiddiskrivija bil-kliem għaliex kif tkun hemmhekk tħoss il-kobor
tijaw il-post. U nuhu għos ma tanara u koll il-residenti temmek umma għburin bil-lokalita taħom li illum il-ġurnat anke mindu tal-qet tarzna min emmek u infetħet l-erja u għemissa il-post għet jilqa numru kbir ta' turisti u ġi wieħed mill-attractions principali ta' pajizna. Ovvjament, id-semmejt l-interess tiegħek, insemmejt l-affarijiet kollha, semmejt ukoll li ma semmejtx ovvjament li eventwalment inti sirt avukat, ovvjament da jfisser li inti kellek tmur l-università li ikolli ngħid meta tħares lejn u għalik sallum tħares lejn numru ta' żgħażagħ li jmur l-università mill-inħawi bħall-Bormla għadu baxx komparat mal-komplement ta' Malta. Da taħseb qed jinbidel b'mod maġġel jew taħseb li qatt fadlilna x'nagħmlu f'dawn l-inħawi? Ma ngħidx li hemm differenza bejn lokalità oħra, jien ma nħarisx li hekk għaliex. Mhux qed nipprova naqqas il-merdu tan-nies li jiġu b'Bormla, tifhimx ħażin, jien qed nipprova ngħid li kien hemm fuq medda ta' żmien. Jekk tħares lejn pereżempju l-gradwati, da beda jiżdied mhux qed ngħidu. Ma taħseb li qatt jiġi żmien meta ma narawx id-differenza. Qatt jasal iż-żmien jew nħares il quddiem li jkun hemm dak iż-żmien, però llum il-ġurnata ma narax li hemm daqshekk distak aw li forsi kien hemm żminijiet ilu le llum il-ġurnata. Iktar inħares li b'mod in ġenerali mal-pajjiż kollu li rridu niġġieldu il-fatt li hemm studenti li ma jkomplux l-edukazzjoni terzjarja iktar milli nillokalizza, iktar hija ixu li rridu narawha b'mod holistiku. Gvern Laburista minn dejjem f'dawn l-aħħar seba' snin indirizza din il-problema u rajna wkoll tnaqqis fin-numri ta' żgħażagħ li waqfu milli jistudjaw anke f'livell terzjarju. Mela ovvjament inti semmejt il-Partit Laburista, l-Gvern Laburista, u x'imkien f'dawn il-kurrenti, daw l-episodju, inti ċertament ma qax tistenna għandi nifhem ir-raġel tiegħek biex tidħol fil-politika. Kont diġà kellek interess, fil-politika. U kif beda dal-interess? Kif bdejt dal-interess fil- Ovvjament, kif bdejt dal-interess mhux fil-politika biss, imma fil-Partit Laburista kif bdejtu da? L-interess fil-politika beda mindu kont ta' niżajja. Fil-familja aħna qegħdin ħames taħwa, missieri minn dejjem kien jitkellem fuq l-importanza li nsegwu l-politika. Fid-dar, naturalment, ikun hemm ħames taħwa, ikun hemm ċertu attività u mhux dejjem ikun hemm il-kalma li wieħed jixtieq. Allura meta kien ikun hemm xi programm politiku jew inkella l-aħbarijiet, missieri kien jagħmel mezz biex kollha kemm aħna nifqu ħalli nsegwu. Nsegwu x'inhu għaddej, nsegwu diskussjonijiet politiċi u allura isni bla ma rid kont insegwi dak li għaddej. Jiena nemmen il-politika hija li tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. U għalkemm missieri minn naħa kien jinkoraġġina biex insegwu l-politika b'mod dirett, ommi kienet ukoll tisħaq li għandna kuljum ngħinu lil xi ħadd anke fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Pereżempju kienet tajlisma jekk inti uħutek kellkom l-opportunità li tedukaw ruħkom, kellkom l-opportunità li timxu l-qoddim fil-ħajja edukattiva tagħkom, għalfejn ma tagħtux dak li intkom kellkom l-opportunità li tieħdu lil ħadd ieħor. Allura meta mbagħad l-estate low levels tiegħi u mxejt l-qoddim biex inkompli b'lej levels tiegħi, kont mhux darba jew tnejn, kont immur nagħti lezzjonijiet tal-privat bl-aħlan xi ġirien tiegħi li kien ikollhom xi diffikultajiet fl-istudji tagħhom. U privat x'kien ikun kull Malti u l-Ingliż ħafna drabi. Jiddependi, jekk ikollhom l-eżamijiet biex jgħaddu għaġni la jissu jom kont nagħmel revision magħhom. U kif qabel ma nidħol f'din tal-politika, kif din ħajra biex issir avukat? Hekk kienet xi ħaġa dejjem kellek f'moħħok li ssirek, dejjem kien għax it-tfal ħafna drabi tistaqsihom x'inti tissir. U jgħidulek ħafna affarijiet. Eżempju, kien staqsi lit-tifla tgħid li ma tgħidlux tissir avukat. Tgħid li tixtieq tieħu l-iktar linja ta' mediċina u vet. Jiena minn ħatin dejjem kelli kif naħseb
kelli 14-15 sena kont diġa bdejt nur illi nixtieq nieħu linja legali. Ovvjament dakin żmien fejn ovvjament l-università kienem ovvjament da żmien ta' formazzjoni tal-karattu tal-bnien daw kulħadd jgħaddi minnhom. Kif dal periodu li sir taf il-Robert Abela, Robert, jew dal periodu. Kif tħalt l-università? Qabel ma tħalt l-università kemm ħuti wkoll kienu diġà involuti fil-politika, kienu attivi fil-kumitat lokali ta' Bormla. Waħt il-kbira kienet kontestat l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali u kienet viċi sindku u t-tieni waħda illum il-ġurnata hija viċi sindku ta' Bormla. Mbagħad bdejt l-università, l-kors tal-università tal-liġu ltqajt ma' Robert hemmhekk. U Robert kien fl-istess sena. Robert kien fl-istess sena miegħi. Fl-istess sena. Ġifieri u not looking back, jiġifieri, jekk kif iltqajtu jiġifieri mill-ewwel klikk jiġifieri kien hemm, jew kien hemm perjodu ta'. L-ewwel iva bdejna noħorġu flimkien. Kif iltqajna kienet is-sena 1996, kien hemm l-elezzjoni ġenerali dak iż-żmien. U kont jiena nattendi l-meetings tal-elezzjoni ġenerali. Kont nara li Robert hemmhekk. Kont nara qiegħed taħt l-istejġ issapporti l-papa tiegħu u dak iż-żmien kont. Ovvjament missieru kien dak iż-żmien. Il-missieru kien deputat mexxej. Imbagħad bqajna flimkien minn dak iż-żmien sal-lum. Ħanipprova nħallat fit l-affarijiet, ma' ovvjament ħanibqa' fuq l-istess suġġett. Ovvjament. Wieħed isir avukat, ikun hemm daqsxejn ta' ikun hemm fokus fuq ix-xogħol ta' avukat. L-avukati ħafna darba huma nies ambizjużi f'xogħolhom. U intom kontu kelkom xogħol attiv immens. Kif stajtu sibu dak l-interess fil-politika u fl-istess ħin tkunu tibqgħu fix-xogħol tagħkom ikollkom suċċess. Kif għamiltu għadi? Ħafna drabi tinduna li l-ħajja politika tlaqek man-nies u anke l-professjoni legali tlaqek man-nies. Fil-professjoni legali tiegħi li nħobba ħafna ġifieri għandi ċertu passjoni li l-professjoni legali. Għalkemm bdejt naħdem fl-uffiċċju legali tal-papa ta' Robert, jiena wkoll kellu l-uffiċċju legali tiegħi fil-lokalità ta' Bormla. U hemmhekk ukoll kont niltaqa' ma' nies illi kellhom problemi matrimonjali, kellhom problemi fuq il-post tax-xogħol. Imbagħad tibgħu tinduna illi dawn l-issues illi int in-nies qed tgħinhom legalment fil-professjoni tiegħek tista' wkoll tgħinhom u tindirizza dawn l-issues tagħhom fil-politika. U allura il-politika u l-professjoni legali jiena narhom illi għandhom xi ħaġa komuni bejniethom huwa possibbli li taħdem fil-professjoni legali tiegħek u fl-istess ħin ukoll tagħti kontribut fil-politika. Żejn niftakar ftit qabel l-elezzjoni tal-2013. Żewġ affarijiet li kienu li konċernaw lilek ovvjament u Robert ir-raġel. Waħda hija li inti ovvjament sirt iktar attiva fis-sens fil-Partit Laburist. U kien hemm imbagħad l-ewwel dera or derit ħanejdu hekk xogħli huwa li News Junkie noqgħod nara kollox. Ta' Robert f'mass meeting niftakar ftit qabel 2013 fejn tkellem u kien hemm diskors qasir tiegħu. Ovvjament dak kien mument fl-2013 fejn kien hemm ħafna nies li ħassew il-bżonn ta' bidla u kien tradott naħseb eventwalment fir-rebħa kbira li kellu l-Partit Laburista. X'kien l-anima ta' dak iż-żmien? X'kont tħoss dak iż-żmien qabel 2013 meta kien hemm isu dak il-momentum fil-Partit Laburista? X'kont tħoss dak iż-żmien? Xtaqt illi u aċċettajt l-istedina li nkun is-segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit, xtaqt illi nkun parti mill-bidla. Xtaqt illi forsi anke bl-eżempju tiegħi navviċina aktar nisa fil-ħajja politika li sadak iż-żmien u anke sfortunatament għada sal-lum m'għadx m'hemmx biżejjed nisa li jipparteċipaw fil-ħajja politika u narawha riflessa wkoll fin-nuqqas ta' rappreżentanza ta' nisa fil-Parlament tagħna. Kienet esperjenza li nibqa' niftakar
jina inaqat bħala segretarja fl-2010 u għamilt periodu ta' 10 snin. B'dawk l-10 snin kont viċin in-nies. Konna nagħmlu networking b'saħħtu ħafna li jina kont nkun involuta li niltaqa' man-nies, nismagħhom, nara x'inhuma l-issues tagħhom, mhux ma' nies biss, konna wkoll nistiednu numru ta' taqdiet ta' stakeholders biex nisimgħu x'qed idejjaqhom fil-gvern ta' dak iż-żmien. Naraw x'inhu ma' l-issues li qed idejquhom, naraw kif nistgħu nbidlu l-ħajja tagħhom. Imbagħad meta konna niġbru l-informazzjoni, imbagħad ovvjament konna fassalna l-manifest elettorali illi wassalna mbagħad sal-eventwali rebħa fl-2013. Ġifieri, biex forsi nkun daqsxej ftit antipatiku qed nipprova nkun kemm jista' jkun diċenti. Ir-rwol tiegħek hemmhekk ma kien sempliċement. Ejja nagħmlu mara fis-segretarju eżekuttiv, ġifieri kont attiv, kont hemmhekk, kont f'nofshom, kont għaxa, jiena li niftakar fl-2013 kien hemm biżibiljunis jipprovaw jiridu jgħinu biex ikun hemm xi forma ta' bidla fil-gvern. Kien hemm dak tip ta' esperjenza niftakar niltaq ma' ħafna nies li kienu anke involuti fil-Partenzjonista li kienu wkoll ħadu sehem biex jgħinu l-Partit Laburista. Dak iż-żmien. Jiena niftakar li kien hemm numru ta' nies, anke numru ta' volontiera konna minna sejħa dak iż-żmien għall-volontiera li jixtiequ jagħtu kontribut tagħhom fil-Partit Laburista. U kulħadd kien hemmhekk b'mod ġenwin u għax emmen verament fil-politika tal-Partit Laburista u għax verament, ġenwinament irid illi ikun hemm bidla fid-direzzjoni ta' dan il-pajjiż. U fil-fatt matul dawn l-aħħar seba' snin rajna frott ta' dak l-entużjażmu li kien hemm li ġie trasmess u mbagħad fil-politika illi u fil-bidliet illi wettaq il-Gvern Laburista. Dak l-istess żmien li inti wkoll sirthom. Jekk niftakar sew, sirtom f'da żmien partikolari. Eżatt, jiena meta. Sejjer marix jiena ovvjament minix mara, jien minix hom, jien missier, imma naf kemm hu diffiċli tkun hom li taħdem u jgħidu x'jgħidu minkejja talba l-ugwaljanza bejn l-irġiel u n-nisa, l-omm iktar ikollha peace. Issa jiena qed ngħidha di dinja jien qed ngħidha mhux qed ngħidha. Kemm kien diffiċli għalik? Omm, avukat, segretar eżekuttiv. Persuna li tgħix il-ħajja tiegħek? Ma jien aktar inħares liha. Bħalma jiena hom u għandi tifla raġel li għandu kariga, għandu professjoni, huwa missier, huwa wkoll għandu l-istess responsabiltajiet li għandi jien. Ir-responsabilità li ġor jiena bħala hom, iġorra wkoll Robert bħala missier. Allura nemmen illi meta koppja it-tnejn li huma jerfgħu u jirrikonoxxu li t-tfal huma responsabilità ta' t-tnejn li huma. Hemmhekk ħajjiġi kollox faċli, ħajjiġi ħajkollok il-possibilità jekk dejjem issib il-bilanċ f'dak kollu li tagħmel, jekk dejjem tagħmel u tassigura li inti ssib bilanċ kemm fil-familja u mal-ħbib tiegħek, kemm anke fis-saħħa li inti jekk ħatkun impenjata għandek trid ukoll tħossib is-saħħa tiegħek, is-saħħa mentali, is-saħħa fiżika. Li wkoll tmur tajjeb fil-professjoni tiegħek u fl-aħħar mill-aħħar ukoll fuq dak li temmen fih. Ġifier jekk inti dejjem tibqa' tiċċekkja u dejjem tibqa' żomm balance bejn dawn l-erba' kategoriji ngħidulhom jien u dejjem tibqa' focused u tibqa' b'attitudni pożittiva li x'hekk inti fl-aħħar mill-aħħar tneħħi l-attitudni pożittiva tiegħek ma tkunx tista' tifhem u tirrikonoxxi l-kapaċità tiegħek li tagħmel ħafna affarijiet fl-istess ħin u dejjem bla dubju tikollok is-support ħadd ieħor għaliex. Waħdi min kapaċi nagħmel xejn, ma jkollix is-support ta' Robert u Robert jissapport jagħni ħafna f'dak kollu li jagħmel, bl-istess mod li nissapport jagħ jien ukoll dak kollu li jagħmel. Naħseb il-fatt li aħna tim li aħna naħdmu u naqsmu responsabiltajiet tagħna naħseb tgħin ħafna. Inti l-persuna f'partnership f'koppja dejjem ikun hemm persuna li tkun iktar kalma. Persuna ikun iktar inqas kalm biex ma ngħidx nervuż, persuna li tiddeċidi malajr, persuna li tiddeċidi inqas malajr, f'liema kategorija ta'? Kalma jiena, personal kalma. Ejja nieħdu break qasir u nkomplu u nitlu mill-ewwel fil-bażikament fis-sitwazzjoni tal-lum. Ibqgħu magħna qed tilgħu Xtra Sajf magħna fl-istudio Lydia Abela, l-avukat Lydia Abela, nitkellmu magħha dwar il-ħajja tal-lum. U kif ukoll dwar x'taħseb hi dwar numru ta' suġġetti. Wara l-break qasir.
Għazda li bqajtu maħna f'Xtra Sajf, illum maħna fl-studio Lydia Abela u għed nitkellmu magħha dwar mhux biss il-ħajja tagħha, ovvjament il-ħajja tal-lum. Il-ħajja tal-lum li jekk kont fil-politika dakinhar il-bieraħ illum qiegħda mhux biss fiċ-ċentru, imma litteralment tista' tgħid issa kulħadd. Jissu għandu dritt sagrosant li jgħid li jrid fuqkom, jikkritikakom u dan il-punt il-mistoqsija li nagħmellek. Meta Robert ħad deċiżjoni, ir-raġel tiegħek ħad deċiżjoni li jkun kandidat għall-kap għall-mexxej għax kap tal-Partit Sosa mexxej għall-Partit Laburista. Kontu konxi mhux biss mir-responsabilità. Iżda kontu konxi mill-fatt li di se tiftaħ issa bibberaħ ta' pressjoni, ta' kritika kontinwa, kulħadd fuqkom, kulħadd qassa għalli tgħidu li tagħmel, kontu konxi minn din? Tkun konxi li l-kariga iva se tattira ċertu kritika u taċċetta, għalli ħares ma taċċettax kritika u kritika pożittiva hija nemmen li hija tajba li x'inti meta xi ħadd jikkritikak b'mod pożittiv u b'mod ġenwin, naħseb jagħmel il-ġid għaliex aħna m'aħniex perfetti, dak kulħadd jagħmel żball u meta taċċetta l-kritika taralizza u xi ħaġa tajba dejjem tieħu minnha. U se jkun hemm ukoll momenti u din hija xi ħaġa li żgur se tiġri. Fejn se jkun hemm kritika li tkun inġusta. Għax fil-ħajja politika ma hemmx biss u llum bis-social media biex taxxa kollox, ma hemmx linja dritta, se jkun hemm kritika inġusta, se jkun hemm kritika jiġri għandkom ġilda ħoxna biżejjed taħseb jew taħseb li hemm learning curve ukoll. Dik dejjem u ħajkun hemm kritika dejjem. F'kull esperjenza tal-ħajja, ġifieri mhux biss f'din il-kariga, kritika se ssib dejjem. Naħseb illi l-10 snin esperjenza anke fil-ħajja politika. Rabbit inna ċertu ukoll iva ġilda biex nilqa' għal ċertu daqiet. Learning curve ħajkun hemm dejjem, ġifieri matul anke l-perjodu li Robert ħajkun qed jokkupa din il-kariga, titgħallem dejjem u kull ġurnata titgħallem xi ħaġa ġdida. Kull ġurnata hija esperjenza u minn kull ġurnata se nkunu qegħdin nitgħallmu. U mbagħad hemm dawk il-mumenti ta' dawk il-mumenti ta' ukoll meta ovvjament kulħadd idur madwarek, kulħadd jilqak, kulħadd jirrispettak, ikun hemm ċertu sudizzjoni minnkom. Kif se żommu dik saqajkom mal-art? Kif inti ħa nitkellem ma' fuq Lydia Abela, kif iżomm saqajk mal-art? Ċertament hemm element ta' ċertu importanza, ngħid qed tingħata importanza jkollok. Kif iżomm saqajk mal-art biex ma tikbirlek rasek ħa nuża kelma l-frażi kif jgħid il-Malti. Fl-aħħar mill-aħħar meta inti tifhem u r-raġuni prinċipali għalfejn tkun qed tokkupa kariga tkun illi tagħmel il-ġid u li ġġib il-bidla u ġġib ir-riżultati. Dawn l-affarijiet imbagħad jiġu ktar sekondarji iva huwa tieħu gost meta jkollok is-support għaliex bis-support tan-nies u l-rikonoxximent tan-nies li inti anke l-fatt li tirċivi messaġġ li xi ħadd ikun qiegħed jirringrazzjak tal-fatt li b'deċiżjoni tal-gvern għamlet differenza fil-ħajja tagħhom. Imma kemm il-kritika u anke kif qed tgħid inti dan ir-rikonoxximent m'għandux itelfek qatt mill-fokus tiegħek biex tilħaq lan tiegħek. Li tibqa' 100% konċentrat fuq dak li trid tagħmel u fuq ir-riżultati li trid tikseb. Meta tħares lejn l-idea tiegħek, sa xtaqt uħor fuq tispjegali kieku kellu jwaqfek xi ħadd jekk jinnafaqat ma. Jennaf tkun f'xi pajjiż fejn ħafna nies ma jkunux jafu l-Malta. U tiżi għasu inti għalfejn tħossok Maltija, għalfejn tħossok fil-Partit Laburista. Inti kif tispjegalhom, x'tgħidilhom għalfejn inti tħossok komda fil-Partit Laburista, tħossok komda li tkun kważi hemmhekk minn quddiem biex tmexxi dan il-partit. Kif tfissrilhom l-importanza, l-identità? L-ideal, kif tfissrilhom dak kollu? Għaliex nemmen fil-ġustizja soċjali, nemmen fl-inklużjoni, nemmen illi kulħadd għandu jingħata opportunità li jimxi l quddiem.
Unemmen il-kobor ta' pajjiż u l-suċċessi ta' pajjiż irridu nqisu nkejluhom u nqisuhom mis-suċċessi li jagħmel l-iżgħar wieħed fis-soċjetà tagħna. Naħseb dak it-twemmin ta' Partit Laburista hija l-istess twemmin tiegħi u hija l-viżjoni tiegħi. Kieku kellek issemmi xi nies li kienu influenti fil-mod kif iffurmajt l-idea tiegħek. Ġifieri li kienu ikoniċi għalik, li jew inkella li mhux neċessarjament kienu ħa nitkellmu nuża l-kelma ħajjin, iżda anke nies li kienu kittieba, kien nies li jgħixu fil-modi. X'inhu huma min huma dawk in-nies li jew l-idejat li tant jixfurnawk biex tkun int Lydia Abela? Iktar mill-identifika xi ħadd partikolari. Iktar minnajt li n-nies li l-tqajt magħhom matul l-esperjenzi li kelli fil-ħajja tiegħi, ġifieri n-nies li l-tqajt magħhom fil-lokalità ta' Bormla, n-nies li l-tqajt magħhom waqt li studjajt l-università, imbagħad aktar u aktar n-nies li l-tqajt magħhom fl-10 snin li għamilt inservi ta' segretarja tal-Partit Laburista. Naħseb hemmhekk l-issues li kienu jqajmu n-nies miegħi naħseb ġeluni nifforma ċertu opinjonijiet. Jiena persuna li m'inhiex xi waħda li nitkellem ħafna, aktar inħobb nisma'. Jkolli idea, jkolli ħsieb, inħobb nitkellem għan-nies u nisma' x'għandhom xi jgħidu. U mbagħad nifforma l-idea finali u d-deċiżjoni finali tiegħi. Id-dum li tisma' it-tieni ovvjament tagħti mhux it-tieni biss tagħti l-impressjoni li persuna li tisma'. Ma lillim li tisma, id-dum ħafna biex tiddeċidi, id-dum ħafna biex tasal għal-konklużjoni, jew kif ni l-formament istedda kollu? Ma ndumx ħafna biex tiddeċidi, iktar indum nisma jien. Imbagħad niddeċidi malaj. Ejja nirġa' lura ftit tas-segretarju amministrattiv, segretarju eżekuttiv fl-amministrazzjoni tal-partit. Kien moment ukoll fej il-Partit Laburista kienet ibiddel il-mod kif jiġi strutturat partit politiku. Kien hemm ħafna affarijiet naħseb li kienu tajbin, ħafna affarijiet li kienu ġodda, ħafna affarijiet forsi li ma ħadmux, il-kunċett tas-CEO li daqqat ma kien f'partit politiku, il-kunċett tas-segretarju eżekuttiv. Is-Segretarju Ġenerali spiċċa, kien spiċċa. X'kien eżattament dan ir-rwol? Għax vera, inti kont hemmhekk, kont fl-eżekuttiv fej jitfasslu affarijiet, ma x'kien ir-rwol eżatt? Kont fl-amministrazzjoni wkoll. Ukoll fl-amministrazzjoni. Ma eżattament quddiem in-nies issa in-nies ma jafux l-istrutturi kollha ta' kif jaħdem partit. Aħna biss il-ġurnalisti ngħidu nfittxu l-istatut, naraw jekk għamiltu xi ħaġa kien mhux suppost. X'kien eżatt ir-rwol tiegħek? L-rwol tiegħek kien li nżomm kuntatt naturalment mal-kumitati lokali u mal-membri tal-eżekuttiv. Il-membri tal-eżekuttiv huwa format minn rappreżentanti kemm tal-ferat, tal-kumitati lokali, ecc. U allura jien xogħli kien li nżomm kuntatt kontinwu magħhom. Fl-oppożizzjoni l-irwol ta' kull uffiċjal fil-partit ikun mod. Imma mbagħad meta tkun il-partit li tokkupa kariga fih ikun fil-gvern, l-rwol jieħu ċertu xejra differenti f'ema sens, is-sens li meta għandek partit fil-gvern, il-partit irid jibqa' aktar iħares lejn dak li qed jagħmel il-gvern. Irid jisma' aktar lin-nies, irid jibqa' viċin il-kor tal-partit biex iwassal il-messaġġi tiegħu. U naħseb dik kienet waħda mill-ikbar funzjonijiet li kelli nibqa' viċin in-nies illi nlaqqa l-eżekuttiv. U nlaqqa l-amministrazzjoni u niltaqa' mal-ferat ukoll, ferat tal-żgħażagħ. L-imma żmien kien l-iktar eċitanti meta kontu fl-oppożizzjoni għalik issa mhux għalik. L-iktar mument eċitanti meta kontu fl-oppożizzjoni u meta kontu fil-gvern. Differenti, inti meta tkun fl-oppożizzjoni tkun qiegħed tifforma l-policies li inti trid tressa il quddiem jekk tkun fil-gvern. Imbagħad meta tkun fil-gvern inti għandek is-sodisfazzjoni li dak il-xogħol li għamilt. Dak il-policies li tkun ilek taħseb fuqhom biex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar timplimentom. Il-gvern imbagħad jagħtik is-sodisfazzjoni li inti qiegħed hemmhekk biex tagħmel dak li inti kont qed taħdem għalih, illi bil-policies tiegħek qed tagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. Qabel ma niġi għal dak li seħħ ovvjament fl-aħħar tista' tgħid sena. Għandu lura fuq ovvjament deċiżjoni li diġà bdiet qisha tafas fuq il-pressjoni
biex eventualment Robert Abela jihuda il-pass li jikkandida li l-nifsu pala kandidat għal-mexxejtar pal-Partit Laburista, kien iddeċida biex jorġa l-politika. Ovvjament, vera kien hemm missieru kien ħaddet deċiżjoni snin ta' qabel, ma meta torġa l-politika, ovvjament qed tieħu direzzjoni, qed tieħu kważi qed tittimbra kważi l-ħajja tiegħek xi ċertu punt. Ma ma kienx aċċetta meta kien kellu suċċess fl-elezzjonijiet, iżda baqa' jaħdem ta' avukat. X'kienet ir-raġuni li ħanidu hekk? Robert Abela was ministerial quality, ġifieri seta' ħa ministeru naħseb jien fl-opinjoni tiegħi, għalfej baqa' biss f'dik il-kariga ta' deputat parlamentari, advisor il-Prim Ministru Joseph Muscat, għalfej għamel hekk taħseb? Robert, ma kienx l-2017 meta daħal fil-politika, Robert, tista' tgħid aktar minni kien involut fil-politika b'mod dirett. Kien hemm mistieru li sa mill-sena 1992 kien deputat mexxejt tal-partit. Matul is-snin imbagħad anke meta jiena kont segretarja tal-partit kien involut b'mod dirett, kien kif qatt tajjeb inti wkoll kien anke parteċipa f'diskors li kien għamel f'mass meeting, kien ukoll jipparteċipa f'diskussjonijiet fuq televiżjoni, mbagħad eventualment fl-2017 kien ħareġ għall-elezzjoni. Inti meta jkollok familja li l-fatt li t-tnejn kemm l-omm u kemm il-missier, kemm ir-raġel u kemm il-mara, it-tnejn ikunu involuti b'mod daqshekk dirett fil-ħajja politika mhix faċli, ġifieri ikollok l-isfidi tiegħek, ikollok it-tensjoni tiegħek, trid tajjeġ il-familja wkoll. U allura dak iż-żmien ħass li jieħu dik id-deċiżjoni. Ma tantx d'hemmhekk għaliex imbagħad eventwalment sar Prim Ministru tal-pajjiż. Mela qabel ma naslu għad-deċiżjoni li ovvjament li kien hemm, kien hemm avvenimenti li ċertament issa ma jikkonċernawx lilek per se, ma inti kont hemmhekk, inti kont hemm, jiġifieri inti kont hemm bħal ħafna nies oħra. Li f'Novembru u Deċembru tas-sena l-oħra, l-2019. Kien hemm terremot politiku. Kien hemm protesti fit-toroq, kien hemm rivelazzjonijiet li xxukkjaw ħafna nies. U mhux se ngħid xxukkjaw in-nies fit-triq, xxukkjaw ħafna nies fil-gvern, ħafna Laburisti, ħafna nies li kienu naħseb jekk ngħidu żoppuntati, għax iddeskrivi naħseb l-esperjenza, l-emozjoni tagħhom. Kifex dak iż-żmien? Kifex dak iż-żmien ta' Novembru u Deċembru? Bħal komplement tan-nies, u ġieli l-istess diżappunt li ħassew in-nies, li ħassew Laburisti u li ħass il-poplu in ġenerali ħassejtu jiena wkoll. Ġieli dik kien żmien li iva, dawk ix-xahrejn ma kinux faċli. Imma bla dubju ma tistax inti tinsa jew kellha tħassar il-ġid li jagħmel il-Gvern Laburista fis-seba' snin preċedenti u li għadu qed jagħmel illum. Ġu dak ix-xahrejn iva ħassejt l-istess sentiment tan-nies, imma nirrikonoxxi li għamel ħafna ġid il-Gvern Laburista. Ma nistgħux ma nsemmux il-titjib fl-ekonomija li rajna fil-pajjiż, il-drittijiet ċivili li rajna matul dawn iż-żminijiet, il-żieda fil-pensjonijiet tal-pensjonanti tagħna, il-child care b'xejn, l-inċentivi li tajna lin-nisa biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol u ħafna oħrajn. Dawn l-affarijiet kollha tissemmijiet huma minnhom. Iżda dan l-avveniment partikolari, dawn l-avvenimenti partikolari fajnejn mod speċjali l-istampa barranija, mod speċjali quddiem ċertu istituzzjonijiet kważi ġew eliminati. Mhix ħassa kbira, ġifieri għandu sfida kbira mhux hekk, il-Prim Ministru Robert Abela biex jerġa' jirbaħ il-fiduċja mhux hekk, għax hemm sfidi kbar, ma taqbilx miegħi? Hemm sfidi kbar, iva naqbel miegħek. Imma dawk l-isfidi diġà bdew jiġu indirizzati. Ġifieri f'perjodu qasir tista' tgħid ta' 7-8 xhur l-amministrazzjoni preżenti indirizzat dawk l-issues li kien hemm f'Novembru u Diċembru. Dan qed jiġi rikonoxxut anke minn barra minn Malta. Rajna il-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid, rajna il-ħatra ta' Kummissarju ġdid bi proċeduri ġodda, wkoll rajna l-ħatra tal-Avukat Ġenerali ġdid.
dan kollu ma bidlet illi saru, deċiżjoni tibsin illi kellhom jittieħdu f'dawn it-tmien xhur, illi u nisab konvinta li l-Prim Ministru se jkun qiegħed u huwa determinat illi jkompli iwettaq il-bidliet li hemm bżonn u jieħu d-deċiżjonijiet ibsin kemm huma bsin illi hemm bżonn. Jien niftakar li fl-ewwel protesta pubblika wara l-qtil ta' Defne Kalkwanalizja, Robert Abela kien wieħed tista' tgħid f'dik l-ewwel protesta fejn kien hemm rabja kbira fin-nies. Rabja kbira f'kulħadd sa jiena naħseb kont irrabjat, ċertament ma konx naqbel ma' Defne Kalkwanalizja, iżda kont irrabjat għal dak li ġara u kont dispjaċut. Ma kien wieħed mid-deputati parlamentari laburisti li kien f'dik il-protesta. Kien f'dik il-protesta. Dik il-protesta li mbagħad wara ma kontx tara iktar deputati parlamentari laburisti mhux għax naħseb ma rridu xi morru, ma naħseb kien hemm anima daqsxejn negattiva jew kellha diffiċli, għan jgħidu diffiċli, żgħu kellha diffiċli. X'ħass se jgħidu dakinhar? Intom bħala koppja dakinhar kien moment traġiku għal pajis ta' Malta. Għal moment qed tirreferi. Qed nirreferi għal qtil ta' Defne Kalkwanalizja. Tħoss tispjaċir ukoll, għax jiena qtil ta' mara, qtil ta' omm, jiena nħoss ukoll għalli, ġifieri bħalma kellu dispjaċir il-poplu kollu jien b'mod personali wkoll kelli dispjaċir li nqatlet mara u nqatlet omm. Imbagħad kien hemm dawn il-mument wara Novembru Diċembru tas-sena l-oħra fejn kien hemm ovvjament ċarissima li l-pożizzjoni ta' Joseph Muscat ma kienx tenibbli u qal li mhux se jibqa' u kien hemm ovvjament il-bibi miftuħin għal numru ta' nies biex huma jitfgħu l-kandidatura. U jiena ovvjament konna nafu li Robert Abela kien wieħed mill-papabbli f'sondaġġi anke li konna minna, Robert Abela ma mhux deher biss papabbli, iżda deher li kien fuq quddiem nett. Tista' tispjegali dawk il-momenti importanti fejn battiħu deċiżjoni flimkien miegħek kif kien dak iż-żmien. U kien żmien ukoll diffiċli għax kien hemm tensjoni, kien hemm pressjoni, kien hemm inċertezza. Kif ħadtuha dik id-deċiżjoni? Kif qatt inti salvu, Robert kien ilu snin jiġi avviċinat biex jekk fl-eventwalità li jkun hemm il-vakanza li jsir mexxej tal-partit jikkontesta l-kariga. Però mbagħad wasal il-mument li rrid jieħu deċiżjoni. U f'dik l-atmosfera u f'dik it-tensjoni li kien hemm ma kienx faċli, ġifieri kienet deċiżjoni li jew ngħidu daqshekk jew inkella nipprovaw nagħtu l-kontribut tagħna, li Robert jagħti l-kontribut tiegħu biex jagħmel il-bidliet li hemm bżonn. Jew illi nżommu paslura, jew inkella nidħlu għalija. U Robert huwa persuna li jekk jaħseb u jemmen illi jista' jagħmel differenza, li jista' imexxi b'xi mod il-pajjiż il quddiem, mhuwiex persuna li se jċedi. Jemmen Robert huwa strong-minded, ġifieri li jemmen f'dak li jrid jagħmel huwa determinat illi jagħmel il-bidla. Allura kien dak il-mument illi għal. Kont ukonxi li kien hemm bir ta' skieken fejn setgħu inqalgħu ma' kull ġurnata kważi, nsiru nafu xi ħaġa ġdida. U hemm ħafna dak li bl-Ingliż jgħidulhom imponderables, ġifieri laqqas nafu. Laqqas nafu se jiġri għadha. Kontu konxi minn dak kollu, ċertament ma kontux nafu li ġej il-COVID, se ġew għadha. Kontu konxi mill-deħlin ġo għar, fejn laqqas nafu xejn f'dik l-għara għax hemm ħafna affarijiet li ma tafux bihom. Bażikament li x-xuż li kien hemm u li rridu jiġu indirizzati kien jaf Robert x'inhu huma u daħal bi pjan. L-iktar ħaġa forsi li kienet unexpected hija l-COVID li ħażdet mhux il-Malta biss, imma lid-dinja kollha. Ġri apparti it-tensjoni li kien hemm, apparti n-numru ta' issues li rridu jiġi indirizzati. Naħseb l-iktar priorità li kien hemm dak iż-żmien li nerġgħu nġibu l-istabilità fil-pajjiż. U rajna li l-pajjiż reġa' sab l-istabilità tiegħu u fiftit tista' tgħid ġanet u ġimgħat. Dik kienet waħda mill-issues li Robert rrid jindirizza.
kien jaf li jem li ridu jisiru ċertu emendi u bidliet illi saru. Però kifatt inti l-Covid kienet l-iktar ħaġa li qabel ma niġu għall-Covid, kien hemm deċiżjonijiet li jorqtu nies li inti tafhom personalment. Nies li seta anka kellek fiduċa fihom personalment. Nies li kienu ħbib tiegħek personalment. Qed nitkellem mhux għalik biss, jiġifieri qed nitkellem ma' ħafna nies oħra. Ċertament ma kienx faċli da, jiġifieri jien naf sa mhux noqgħod insemmi li anka f'dak il-mument dak il-famuż kabinet. Laqta l-kabinet sadar fil-ħodu, anka kien hemm pressjoni fuqek. Ġifieri, ma nidħolx fid-dettall fuq dal-punt partikolari, imma kien hemm ħafna pressjoni anka fuqek, anka fuq Robert Abela. Ma ittieħdu d-deċiżjonijiet u dawk id-deċiżjonijiet. Kif affettwaw? Affettwaw is-serenità tagħkom hija mpoġġija b'dan il-mod. Le, ma ngħidx li affettwaw is-serenità tagħna, le, jekk inti tidħol għal din il-kariga. Tkun taf li ħad tidħol għalija biex tieħu d-deċiżjonijiet, jekk inti m'intix kapaċi tieħu d-deċiżjoni għall-ġid tal-pajjiż u għall-ġid ta' dak li temmen fih, tista' ma tidħolx għalija. Eħe, kien hemm deċiżjonijiet li jorqtu ċertu individwi li kienu parti mill-Partit Laburista u parti mill-Gvern Laburista, imma jiena kont fiduċjuża ħafna f'Robert li kapaċi jieħu dawn id-deċiżjonijiet anke fil-konfront ta' ċertu nies. Għax fl-aħħar mill-aħħar kien jemmen illi għal-ġit tal-pajis. Qabel ma mmorru għal-break qasir, jien ovvjament xtaqt nitkellem ukoll fuq dal-mument tal-kampanja tiegħu, il-kampanja tiegħu għal-mexxej tal-Partit Laburista. U kampanja li kienet mad-delegati. Mal-membri tal-partit. Mad-delegati mal-membri tal-partit. Taħseb li f'din il-kampanja, mela kien hemm kampanja li ovvjament sorprendit il-kulħadd u dak li kien meqjus bħala l-underdog spiċċa li rebaħ il-kampanja. Ma taħseb li dan il-proċess li inti kollok kampanja infassla l-membri mhix l-iktar ħaġa idonja, għax inti qed tindirizza il-membri tal-Partit Laburista. Iżda m'intix qed tindirizza l-elettorat kollu kemmu. Taħseb li għadonju, meta anka dak il-mexxej se jisir Prim-Ministru. Ma nafx kif imxi l-punti għaj. Il-punti għaj huwa li l-aġenda tal-membri tal-Partit Laburista huma tari. Iżda l-bżonnijiet tal-pajjiż huma xi ħaġa oħra. Ma nistax ngħid li l-kampanja ta' Robert kienet biss indirizzata tal-membri. Kienet indirizzata tal-membri f'dak li għandu x'jaqsam partit kif jixtieq ibiddel il-partit, però kienet ukoll indirizzata għan-nazzjon ukoll għaliex fl-aħħar mill-aħħar. Meta ġielet bħala mexxej tal-Partit Laburista, Robert ġielet ukoll Prim Ministru. Iva votawlu l-membri tal-partit għaliex l-istatut jekk jitlob illi blemend li saru meta Dr. Joseph Muscat laħaq mexxej li jkunu l-membri li jivvutaw lill-mexxej tal-partit. Ivvutaw il-membri, kien hemm parti mill-kampanja li iva kienet indirizzata għall-membri li kellu kuntatt kontinwu magħhom, però tkellem ukoll Robert fuq issues li kienu dak iż-żmien jindirizzaw lill-pajjiż u naħseb il-mument meta saret l-elezzjoni aktar minn xejn kien hemm aktar issues li jikkonċernaw il-partit kollu, l-nazzjon kollu, u l-kampanja tiegħu iva kienet ukoll. U sentejk il-kampanja? Support 100%. Support nistennija 100%. Iżda x'kienet iċ-ċiras on the cake li inti fejn kont tagħti l-kontribut tiegħek fejn ħaddieħu ma setax jagħti l-kontribut. Inti kellek ovvjament kuntatt ma' nies ovvjament minħabba x-xogħol li kont tagħmel il-partit. U dak naħseb użajta bl-iktar mod effikaċi mhux hekk. Jiena kont niltaqa' ma' nies, bqajt niltaqa' ma' nies dejjem. Kont niltaqa' ma' nies fl-2010 komplejt niltaqa' ma' nies matul il-snin li għamil segretarja, bħajt nil-taqqa ma' nis ukoll anka fil-kampanja ta' Robert. U għad nil-taqqa ma' nis sallu. Ok, ħamurru għal-break għazil, infakkarkom li t-telaw Xtra Sajf, infakkarkom dan repetizjoni dal-program fuq TVM2 fil-11, għal-ħabta ta' 11 fuq TVM2, u kif ukoll tvm.com.mt, motoday.com.mt, t-telaw repetizjoni dal-program. Ibqaw għana għal-break fejn nitkellmu dwar l-attualità, l-sfida tal-Covid.
x'taħseb li Abela fuq ċerti riformi soċjali u ovvjament mbagħad il-futur. Ibqgħu magħna. Grazzi tal-li bqajtu magħna f'Fakka Kont Telgħu Extra Sajf illum magħna fl-istudio Lydia Abela. Hemm din tradizzjoni jista' jkun li mhix tradizzjoni imma dik il-prassi li l-mara tal-Prim Ministru tkun attiva f'inizjattivi li jkunu marbutin ma' suġġetti importanti imma li ħafna drabi fil-data l-politika jintilfu. Jekk inħares lej il-predeċessur tiegħek Michel Muscat kienet tista' tgħid persuna li tenfasizza ħafna l-importanza tal-ġidha kontra pereżempju l-kanċer, il-mart li mmut ma tantx huwa magħruf u għalhekk ma tantx kien hemm għajnunijiet tal-jom, is-saħħa mentali, dat tip ta' affarijiet. Lydia Abela f'dan l-oqsma kemm hija lesta biex tintervjeni jew tinizjattivi. Il-preżenza tiegħek ħafna drabi jiġiel ħafna nies imbagħad jieħdu interess u ovvjament anke jgħinu. Inti għandek xi priorità, inizjattiva f'daqqasam partikolari? Jiena nixtieq li nuża l-pjattaforma tiegħi biex inkun il-vuċi ta' forsi ċertu issues illi m'għandhomx vuċi, li nagħtihom aktar viżibilità. Bħal per eżempju il-fatt li hawn percentaġġ qawwi mill-poplu Malti li jħossu lonely, li jħossu waħdu, is-solitudni. Mir-riċerka li saret mill-Fakulta ta' Social Wellbeing, mhix hemm il-prof Sandro Azzopardi, ġie indikat li fis-sena 2019 meta kienet għadha ma tfaċċaċ il-COVID, 43.5% ta' dawk intervistati qalu li f'xi mument jew ieħor ħassew ċertu sens ta' solitudni. Kemm hemm min jgħidlek illi esperjenza b'mod severu hemm min jgħidlek esperjenza b'mod ħafif. Però 43.5% huwa numru qawwi ħafna. Matul din is-sena fl-2020 dak il-persentaġġ żdied b'mod drastiku, ġifieri kellek 93.5% ta' nies li kien hemm mument jew ieħor li ħassewhom waħdhom. U naħseb dawn in-nies għandna nisimgħuhom, għandna narawx qed iwassal li qed iħossuhom waħdhom, għalfejn forsi dik l-anzjana li qiegħda d-dar tistenna li xi ħadd tiċempilha, tistenna li xi ħadd jismagħha, qed ħossha waħda u kif nistgħu ngħinuha. Hemm numru ta' issues soċjali oħrajn li forsi ma tantx nagħtuhom importanza u nixtieq li nagħtihom viżibilità. Fil-professjoni tiegħi meta kont nagħti pariri lill-istitut ta' fejn jgħixu tfal, irrealizzajt li hemm ċertu tfal li jgħixu fl-istitut protetti mill-binja tal-istitut minn dawk li jieħdu ħsiebhom, però kif jarqu 18-il sena dawn jispiċċaw barra. Minn saqa' fuq rashom mingħajr l-għożza ta' ommu missier għaliex aħna ħafna drabi. Fejn għandna tradizzjoni l-familjat kompletejn? Eżatt, kif ikonna 18-il sena, ħafna drabi aħna nqisu l-tfal tagħna li għadhom żgħar u li għadna nridu nieħdu ħsiebhom, għadna nridu nindukrawhom, nissapportjawhom, sakemm imbagħad jedukaw ruhom jiżżewġu. Ma dawn it-tfajliet qed isibu ruhom barra triq, forsi ikollhom il-partner tagħhom illi anke jużhom biex jixi droga, allura naħseb illi dawn in-nies ukoll nixtieq illi nagħtihom l-għajnuna tiegħu jkun b'xi mod ta' spalla lihom. Hemm numru ta' affarijiet, hemm numru ta' suġġetti li mhumiex popolari mal-politiċi. Ħansemmi xi tnejn minnhom. Mhux qed ngħidlek il-politiċi m'għamlu xejn, iżda ħansemmi xi tnejn minnhom. Pereżempju, il-kundizzjonijiet fil-ħabs. Fejn inti l-ħabsin ħafna drabi, in-nies ikunu jridu jisimgħu kemm aħna qed nużawijiet tal-ħadid, bħalli kieku meta inti ċċaħħat il-libertà lill-bliede mhuwiex kastik biżejjed. Is-sitwazzjoni f'Monte Carmeli fejn qagħdna nisimgħu b'rapporti u rapporti ma jsirux l-affarijiet.
Inti konxa ta' kem tista tkun vuċi għal min mandux vuċi u vuċi għal dawk li ħafna drabi fajnejn il-publiku u ma periferali u ma mumiex ċentrali. Eżatt, il-qatteżat dak li nixtieq nindirizza jien. Nixtieq ngħin il dawk li l-vuċi tagħhom mhux daqshekk qawwi biżejjed u li forsi għal xi raġuni jew oħra il-politiċi ma jenfasizzawx biżejjed il-bżonnijiet ta' dawn in-nies. Apparti l-aspett soċjali, nixtieq ukoll nindirizza ċertu issues li għal politiċi bħal pereżempju ma huwa l-issue tal-ambjent. Mhux daqshekk popolari li nindirizzaw lin issue, forsi hemm il-perċezzjoni li matul dawn is-snin ma tajniex importanza biżejjed l-ambjent. Nixtieq li nkun il-vuċi jiena wkoll biex jiġu indirizzati ċertu issues tal-ambjent sar ħafna xogħol matul dawn is-seba' snin. Il-Gvern Laburista għamel kambjamenti kbar fejn jidħlu fejn jidħol l-ambjent. Meta ngħid l-ambjent mhux qed nitkellem fuq il-pjanti u s-siġar ma qed nitkellem fid-dinja li ngħixu fiha, fl-ambjent li ngħixu fih. Fl-arja illi nieħdu, fl-ispazji miftuħa fejn ikunu jistgħu jmorru t-tfal tagħna. Rajna avvanzi kbar fejn jiġu għas-separazzjoni tal-iskart, pereżempju, naħseb Gvern Laburista kien il-gvern illi eduka lil poplu kif jissepara l-iskart, anke t-tfal illum il-ġurnata tismagħhom jitkellmu jgħidulek kif tissepara l-iskart. U kien gvern illi indirizza l-problema tal-plastik, illi bdilna l-ġenerazzjoni tal-elettriku, nħinna l-power station tal-Mars, ġifri kien hemm ħafna avvanz f'dak li għandu x'jaqsam l-ambjent, imma meta tistaqsi li jekk tgħidu x'biżejjed, naħseb li le mhux biżejjed. Hemm perċezzjoni wkoll ma naħsibx li jinżbaljat li naqbel miegħek kompletament li dawn huma affarijiet periferali għan-nies għalkemm nisimgħu ħafna storbju fuq l-ambjent. Iżda ċertament jekk il-politiċi u nies bħalek ma jħidux inizjattiva biex qajmu interess, se nibqgħu nemmnu li dawn mhuwiex affarijiet importanti u minkejja li jista' jkun l-gvernijiet għamlu xi ħaġa l-ambjent, naħseb taqbel miegħi li għandna deficit kbir f'dal-aspett. Ġifieri naħseb. Ġifieri sar ħafna fejn x'aqsam l-ambjent, imma nixtieq illi naħseb għadna qatt fadlilna. Qatt hemm xi jsir iva, ġifieri f'kull deċiżjoni tittieħed jiena nemmen illi l-tkabbir ekonomiku jrid isir u sar u ħalla ħafna ġid. L-investimenti sar huwa importanti li nuru ċertu entużjażmu biex nattiraw investiment f'pajjiżna, imma nixtieq li dak l-entużjażmu li hemm biex nattiraw investiment, biex nkabru l-ekonomija, u kun hemm ukoll l-entużjażmu biex nibżgħu għall-ambjent. Ġifieri f'kull deċiżjoni tittieħed fejn niġu biex inniedu proġett, nixtieq li jkun hemm priorità wkoll ewlenija fil-qasam ambjentali. Ma taħsibx l-aħħar ma sosej mhux fil-qasam ambjentali biex niġu letteralment fadilna 4 minuti, ma taħsibx li sakrifikajna iż-żejjed għal insa l-ambjent, sakrifikajna biżejjed mill-art tagħna biex nargumentaw favur l-ekonomija li hija importanti? Kif għatlek diġà sarbu l-ekonomija importanti ħafna lix jekk ma jkollokx l-ekonomija ma tistax tagħmel ċertu inċentivi, ma tistax iżdid il-pensjonijiet, ma tistax tagħti benefiċċji lin-nisa li ħarġu jaħdmu għall-ewwel darba. Imma fl-istess ħin ukoll irid nagħtu importanza lill-ambjent illum stess. Rajna fil-aħbarijiet fejn il-gvern se jkun qiegħed ikabbar l-ispazju tal-Park Nazzjonali ġewwa ta' Għali. Ġifieri nagħtu importanza lill-ekonomija imma fl-istess ħin ukoll qed nagħtu importanza lill-ambjent. Imma eħe nemmen lilli. Mela fadlina 4 minuti u jiena ħanagħmel kemm jisegħu mistoqsijiet ta' malajr fil-qosor l-iktar ħaġa diffiċli għalija. It-tifla tiegħek tagħkom kif tipproteġiha mill mhux mis-sabieħ tal-politika, mill-kruwa tal-politika fil-qosor. Ma ngħidilix il-kruwa tal-politika. Hemm affarijiet li huma kroha fil-politika. Ma ngħidilix il-kruwa tal-politika. Il-tifla nipproteġija ma ngħidx mill-politika jew minn hekk jew inkella nidentifika minn xi se nipproteġija. Nipproteġija minn kollox. Jiena meta nkellimha lit-tifla nipprova mhux jiena biss anke Robert, nibnula l-karattru tagħha. Ġifieri din tista' tiltaqa' ma' sfidi mhux fil-politika biss, imma fil-ħajja tagħna ta' kuljum, anke tkun sempliċement l-iskola, tista' tiltaqa' ma' sfida. Ma jiena nħobb inkellimha b'mod open, inħobb inkellimha b'tali mod illi nara li għandha karattru sod u tifla iva għandha
il-karattru tagħha s'issa jidher li huwa wieħed sodu l-politika toġobha u tinteressa ruha fil-politika għaliex xultant impressjonani li dit tifla ta' 8 snin. Anka segwi politika ta' barra, ġifieri din tara il-YouTube u segwi wkoll tfal tal-età tagħha jitkellmu fuq tmexxija fl-Amerika. Ekku, dik l-esperjenza tiegħi hemm ħafna darbi idejquni għax ikunu jgħidulu iktar fuq Trump milli jgħidulu fuq Robert Abela. Imma lilin minn dak kollu iżda. Il-COVID għada fostna u ċertament kien hemm din l-isfida u ħadd ma jisew ħalf Robert Abela minħabba l-COVID, imma nistgħu nitkellmu dwar kif Robert Abela forsi kien ottimisti żejjed. Kontu ottimisti żejjed l-affarijiet setgħu tranġaw qabel meta jidher li qasem idea ċara meta se tieqaf din il-pandemija. Eħe, il-Covid ħazdet, mux il-Malta biss, il-Covid ħazdet l-dinja kollha. Ġifieri din kienet pandemija illi qatt ma rajna bħala, illi ma kienx hemm manwal illi tista' inti timxi fuq u tieħu d-direzzjoni ta' kif se tindirizza. Il-riżultati naħseb illi kiseb pajjiżna s'issa huwa wieħed mill aħjar fil-pajjiżi madwar id-dinja, anke l-impatt fuq l-ekonomija tal-pajjiż. Il-deċiżjonijiet li ħa gvern laburista għenu wkoll biex insalvaw l-impjiegi. Ġifieri dawn kienu sfidi kemm ta' f'dak li għandu x'jaqsam ma saħħa ġifieri inti tipproteġi lin-nies mill-pandemija li kien hawn ċertu sens ta' biża' fil-bidu niftakar fl-ewwel xhur. Kien hawn sens ta' biża' fost in-nies anke fija fil-familja tiegħi. Konna limitati x'nistgħu nagħmlu għaliex dak iż-żmien it-tifla ma kenitx tmur l-iskola, ma stajċ inħallija mal-ġenituri tiegħi li għandhom ċertu età. Ġifieri it-tensjoni u l-peace kien ikbar li titlaħħaq ukoll mal-impenji tiegħi bħala l-mara tal-Prim Ministru, max-xogħol professjonali tiegħi mal-iskola tat-tifla. Ġifieri dawk kienu sfidi li ġarrabna aħna u ġarbuhom ukoll il-familji kollha. It-tifla tiegħek tibgħu tal-iskola? Bla dubju, iva. U ħerqana ħafna li tibda l-iskola t-tifla, xissa jilla niqsa mill-iskola għal daw l-ħar sitt xhur. L-ħar sitt xhur mistoqsijiet għas litterament tarrinna ħin, skadinna ħin, imma jekk inti tħares il-qoddiem, xinu ma l-affarijiet taħseb li Robert Abela jixtieq jibqa' nfakkar għalihom? Sa jemmux ngħid li il-renju jew inkella l-karriera politika ta' Robert Abela waqfet, iżda ngħid, imma inti x'tixtieq li kieku jibqa' nfakkar għal xi tixtieq li jibqa' nfakkar. Eħe, apparti li nixtieq li nara l-pajjiż ikompli mhux il quddiem ekonomikament, fejtlu drittijiet ċivili, fuq l-ambjent, fuq n-numru ta' issues oħrajn, b'mod in ġenerali. Naħseb jekk tistaqsi nidentifika xi ħaġa waħda li verament nixtieq nfakkar għaliha hija l-fatt illi in-nies jerġa' ikollhom fiduċja fil-politiċi. Illi in-nies jirrealizzaw illi aħna qegħdin hemmhekk biex inservuhom, aħna qegħdin hemmhekk biex inbidlu l-ħajja tagħhom, aħna qegħdin hemmhekk biex kuljum inbidlu l-ħajja ta' xi ħadd għalina jkun diġà biżejjed. Jekk Robert biex xogħol tiegħu bħala Prim Ministru bil-karattru tiegħu, bil-determinazzjoni tiegħu, jirnexxielu jerġa' jikseb dik il-fiduċja fil-politiċi min-nies għalija jkun laħaq dak illi jiena qed naspira għalih u noħlom għalih. L-aħħar mistoqsija risposta telegrafika. Kif tixtieq tkun il-ħajja tiegħek? Kif tixtieq tkun kif tixtieq li tkun ħanilu hekk magħrufa bħala Lydia Abela il-mara tal-Prim Ministru, bħala persuna li għadek attiva fil-politika u l-mara tal-Prim Ministru, bħal xiex? Bħala Lydia, kif jafun in-nies. Ningrazzjak tal-li għamilna kważi sjaf l-imkien, kelli ħafna ktar mistoqsijiet. Iżda ċertament nessib li konna ċans nerġa' niltaqgħu, nisperaw li jekk meta niltaqgħu nkunu ċertament ħrabna mill-pandemija tal-Covid li naħseb ħarbtet id-dinja kollha. Infakkarkom li qed taraw Xtra Sajf, infakkarkom ukoll li importanti li tirrispettaw id-direzzjoni tal-Supretendenza tas-Saħħa, social distancing, l-użu tal-maskri, il-ħasil tal-idej, importanti ħafna. Illum għadna fil-pandemija, importanti li nkomplu ngħixu, ma ċertament importanti li noqogħdu attenti.
Infakkarkom il-ġimgħa d-dieħla nitkellmu dwar is-sigurtà, is-suldati, il-pulizija, il-ħabs, flimkien mal-Ministru tal-Intern, Byron Kamilleri, flimkien mal-kelliem tal-Oppożizzjoni, il-lejli tajjeb.